انسان لكم نلقاكم على البروغرام news.mt بروغرام اللي يجبر في خدمة الكاميرا تاع الاخباريات فلور سيرفيت الليلة الكوليغا داينا سيغونا التقت مع الريسيدنتي تاع دار الكن دار اللي توفري حياة جديدة على داوك اللي عندهم شي بروبليما في تدخل نوتريتسيوني شي حاجة اونيكا في حياتي المهنسيات كانت لها رازلة لأكتملت في حياتي نحسب مش نحسب شريطة منها سبت حياتي من جديد علمتنا هاف نفريت كيف عندي مور في السوشيتا كيف عندي القليل النفسي دين الدار كان نرسختك دار لفتخة الببن تخا في مايو تسنى اللي يديت من داك الزمن لون دين الدار أفريت تما جديدة على بيرسوني ببروبلمي تسخا بخال لوبيزيتا و إيتينج ديزوردرز Follow Follow the sun And which way the wind blows F'Mejju tas-sena li għaddiet, dar kenna l-saħħtek laqgħet l-ewwel grupp ta' pazjenti. Fi żmien 6 xhur kenna l-saħħtek rat 41 persuna bi problema ta' obeżità u 15-il persuna bi problema ta' eating disorders. Bħalissa d-dar qed tosserva mill-qrib il-każ ta' 12-il persuna obeżi u 12 oħra li jbatu mill-anoressja u l-bulimja fil-waqt li jsegu programm intensiv. Dan huwa l-aħħar grupp li daħal għall-għajnuna f'din id-dar. Din id-dar toffri program holistiku li jinkludi servizz ta' terapija, fizjoterapija u nutrizzjoni fost oħrajn. Barra minn dan għal xi żmien u skont il-każ il-pazjenti jkunu residenti hawnhekk dan sabiex tingħatalhom attenzjoni meħtieġa. Tkellimna mad-direttur Darlin Zerafa. Il-programm ta' obeżità jikkonsisti fi 8 ġimgħat. 8 ġimgħat fejn ikunu qed isegwu programm residenzjali u intensiv fejn jitgħallmu diversi affarijiet fosthom, budgeting skills kif huma jistgħu jmaniġġjaw il-flus tagħhom u jixtru ikel tajjeb għal saħħithom. Marina Rita Gado u James Cordina huma żewġ pazjenti li tkellimna magħhom. Dawn kienu parti mill-ewwel grupp li daħal f'din id-dar u li segwew il-programm ta' obeżità b'suċċess. F'għaxar ġimgħat naqsu 26 kilo u 35 kilo rispettivament. Bl-akbar konfidenza u sodisfazzjon fuq wiċċhom jispjegaw l-impatt li ħalla l-programm. Alright, qabel kont niekol kull xejn jiġini update illum il-ġurnata naħseb tiekol iktar u every 2-3 hours, jiġifieri tiekol healthy. Niddeskrivija naħseb tawlul il-ħajja. Fid-dar iltqajna wkoll ma' Dorothy Refalo li mill-età tenera ta' 13-il sena bdiet issofri mill-anoressja u l-bulimja. Tgħid kif dan il-perjodu ħajjitha ma kinitx waħda faċli. Qabel ħalta u kollox bda jitfarraq, ġest kull ma l-luka aim tiegħi kienet eating disorder li hija ma kellix xejn f'ħajti. Għalija d-dar kienna l-saħħtek kienet xaqta dawl. Persuna ġdida nħossni ħilsa il-kelma eżatta u qed nibni ħajti minn ġdid. Fil-fatt il-programm għal dawk li jbatu minn eating disorders huwa differenti minn dak għal persuni obeżi. Minn ħadd eating disorders il-programm ikun itwal, ġifieri bħala pazjenti ikunu qegħdin hawnhekk għal żmien indefinit li jiġi definit mit-tim mediku ta' dan il-post. Dejjem tvarja skont il-progress tal-pazjent u skont l-individwu xi kollu bżonn. Barra minn dan, qabel jidħlu fid-dar, pazjenti obeżi jkunu evalwati b'mod individwali fuq il-mobilità li huma għandhom biex imbagħad din tkun diskussa mal-fizjoterapista tagħhom. Min fost il-fizjoterapisti fid-dar tkellimna ma' Fleur Brinkat. Nassessjawhom meta appena jiġu għaċ-ċentru, naraw x'livell ta' eżerċizzju jkunu kapaċi jagħmlu biex minn hemmhekk nkunu nistgħu nikkrejaw programm adattat għal kull pazjent. Dan isir b'ħidma sħiħa mal-bqija tal-professjonisti. Hawnhekk naħdmu bħala team. Multidisciplinary team fejn għandna numru ta' professjonisti, kulħadd ovvjament għandu l-ispeċjalizzazzjoni tiegħu, però nimxu eat feed
ma' nutritionist nkunu nafuma x'huma jagħtu bħala bħala informazzjoni guiding plan u aħna wkoll nibbilanċjaw skont l-eżerċizzju skont dak li qed isir kemm fuq il-weight loss li qed isir, kemm fuq il-guidance on the nutrition u mill-perspettiva tagħna. L-ambjent ta' familja u l-istaff li jagħmel xogħol b'tant ħila iżid id-determinazzjoni tal-pazjenti. Ma kienx hemm mumenti li bejt naqta' qalbi għax xogħol sitħalta u kont determinata. Wara li jitlesta l-programm kollu u l-persuni joħorġu mid-dar, kenna l-saħtek tibqa' tosserva mill-qrib il-progress li pazjent jagħmel biex aktar persuni jagħmlu kuraġġ u jersqu l quddiem dar li nżerafa semmit proġetti li għandha d-dar għall-ġejjieni. Is-servizz se jkompli żdied fix-xhur li ġejjin peress illi ħankabru s-servizz kemm kif qed ngħid għal dawk in-nies illi forsi ma jkunux jistgħu jiġu jagħmlu programm residenzjali kemm minħabba xogħol kif ukoll minħabba impenji familjari illi wieħed jista' jkollu. Dar l-inżerafa saħħet dwar il-bżonn ta' kooperazzjoni mill-pubbliku biex tingħata għajnuna lil dawk li qed jgħaddu minn problemi ta' saħħa. Importanti li kemm familjari kif ukoll ħbieb jew kellha persuni li jkun jafu persuna li għaddejja minn dawn il-kondizzjonijiet jitlob l-għajnuna mal-ewwel malaj kemm jista' jkun, jiġifieri jirreferi għall-għajnuna professjonali ħalli l-intervent isir malaj. Dan għaliex permezz ta' servizzi bħal dawk offruti minn kenna l-saħħtek hemm ġejjieni aħjar għal dawn il-persuni. U kif jiġdu l-pazjenti tkun ħasra li kieku din l-opportunità ma tinħatafx. Nibqa' sejra kif itgħallim ta' ġew, qatt ma nħares lur imma nħares dejjem il quddiem. Determinat li nibqa' fuq il-knowledge li ħadd minn ġewwa d-dar kien saħħtek. Iktar pożittività u lesta challenges. Minn dar li kien għal dar f'ħattart, dar li fihem kollezzjoni partikolari ħafna, kollezzjoni ta' xejn inqas minn 700 pupa. Naraw. Minn Spanja morna l-Italja, il-Ġermanja u saħan sitra l-Ġappun u l-Indja. Dan kollu permezz ta' kollezzjoni ta' aktar minn 700 pupu bil-biss folkloristiku minn pajjiżi differenti madwar id-dinja. Din il-kollezzjoni ta' Marisa Bonanno li tieħu ħsieb tan dedikazzjoni. Il-pupa minn Katania kienet propju li bdiet il-kollezzjoni, interess li beda minn età żgħira u kompla jikber. Alla di kelli isu jiena xi 13-14 sena u kien il-papa tiegħi li kien ħajjarni biex nibda din il-kollezzjoni. U bdejtu dak iż-żmien kont bil-penfrent. Il-kollezzjoni ta' Marisa hija pjuttost differenti. Itfittxi għal dawn il-pupi ma tħarriġ biss lejn il-pajjiżi iżda tipprova tiskopri wkoll aspetti reġjonali li skont Marisa Bonanno iqarbu iżjed lejn il-kulturi tal-pajjiżi. Fil-fatt dan stajna nosservaw vetrina dedikata kompletament għal kostumi folkloristiċi li jvarjaw minn reġjun għal ieħor fl-Italja. Tispjega kif kull kostum għandu s-sinifikat tiegħu. Di il-kostum ikun ifisser xi ħaġa, pereżempju di il-headdress huwa feature importanti fil-kostum. Meta jkollha din hija tal-Black Forest din il-pupa, u meta jkollha il-pompom sħomor, tfisser li mhijiex miż-żewġa. U meta tkun miż-żewġa, il-pompoms ikunu suwed. Minn dawn il-pupi kollha li mhu l-aktar għall-qalb Marisa. Dinja tal-qatar, dal-qalbi ħafna di, għalkemm strictly speaking pass speċi mhix sabiħa biex ngħidlek, imma għalija tfisser ħafna. Spjegatilna li fil-fatt din kienet waħda mill-iktar pupi diffiċli biex tikseb. Hemm pupi oħra li daqskemm huma interessanti huma hija interessanti l-istorja ta' kif inkisbu. Dil-koppja mis Sri Lanka, di kontetni korrispondi ma' professoressa ta' università u konna ħan għamlu skambju fil-fatti batituli u kif s-wasal biex nibatila jiena, immedjatament kienem il-tsunami u sfortunatament ma' smajċ iktar baħbara. Kull pupu ordinat ġeneralment ikun akkumpanjat b'informazzjoni dwar il-pajjiż u l-okkażjonijiet li fihom jintlibes il-kostum.
Oħrajn ikunu minn xi qarib li jafsew l-imħabba li għandha Mariża għal din il-kollezzjoni li qiegħda dejjem tikber. Fil-fatt stajna ninnutaw kif Mariża kellha pupi fil-pakkett lesti biex jingħaqdu mal-bqija tal-kollezzjoni. U kif jaħsibha r-raġel ta' Mariża? Ir-raġel juhu paċenzja kbira bija għax kull meta jsifer. Nagħmlu l-homework minn qabel, ġifieri intih id-dettalji u anke ritratti u hekk. Ma tonqos il-pupa bil-biss folkloristiku Malti li wkoll tagħmel parti minn din il-kollezzjoni mill-isbaħ. Fil-waqt li Mariża tistqar li għandha xewqa li tixtieq twettaq. Ix-xewqa tiegħi li forsi xi darba nagħmel esibizzjoni u li nintaqa' ma' nies oħra kollezzjonisti bħali. Dik hija xewqa kbira tiegħi. Fil-fatt hija ħasra jekk ma jkunx hemm okkażjoni fejn din il-kollezzjoni titgawda mill-pubbliku. Din il-ġimgħa l-aħbarijiet kienu ddominati minn dak li ġara ġewwa Pariġi fil-waqt li permezz ta' One News inkomplu naġġornawkom b'dak illi qiegħed jiġri, ħassejna li hu xiera li ntemmu l-programm News.mt billi nagħtu tislima lill-vittmi ta' Charlie Hebdo. Fakkarkom li tistgħu issegwu dan il-programm sħiħ fuq YouTube u tistgħu wkoll iżżuru l-paġna Facebook tagħna.